Il-ħaddiema tal-gvern qed jintużaw f'xogħol ta' tibjid fuq il-każin nazzjonalista taż-Żurriq li l-President tiegħu huwa l-perit tal-gvern u kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq il-5 distrett, Tony Bezzina. Ġimagħtejn ilu l-Gazzetta kulħadd żvelat kif il-perit Bezzina qed juża l-pożizzjoni tiegħu bħala perit li jaħdem mal-Ministru Pulicino biex jagħmel xogħol fil-kostituenza tiegħu. L-istess ġurnal żvela li ftit jiem qabel l-elezzjoni tal-Kunsillu Lokali tal-10 ta' Marzu sar xogħol ta' tisbieħ fuq il-każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurriq. Dan ix-xogħol sar minn ħaddiema li jaqgħu taħt il-Ministeru tar-Riżorsi ta' George Pulicino. Il-formen li ħal-ħaddiema tal-Gvern biex jagħmlu x-xogħol fuq il-każin nazzjonalista huwa wkoll kunsiller tal-Partit Nazzjonalista. Il-mod kif qed iġib ruħu Bezzina taqajjem rabja u qed jurta lil nies qrib id-deputati nazzjonalisti oħra li tħossuhom żvantaġġjati bil-mod ta' kif dan il-kandidat qed jiġi aġevolat. Bħala parti mill-kampanji elettorali tiegħu, il-perit Bezzina qed juża fost l-oħrajn ħafna ritratti mal-Ministru George Pulicino jżuru proġetti li qed isiru minn flus il-poplu.